Fil-bidu ta' din il-ġimgħa l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kellu laqgħa mal-President Emeritu Mary Louise Colero Preca li tmexxi l-Foundation for the Wellbeing of Society. Matul din il-laqgħa Bernard Grech ingħata informazzjoni dwar l-inizjattiva The Rights Project, proġett intis biex titjieb is-soċjetà li qed ngħixu fiha. Mal-President Emeritu Bernard Grech insista li huwa kruċjali li naraw li t-tfal nisimgħuhom u li l-opinjonijiet tagħhom jittieħdu bis-serjetà. Huwa wiegħed li l-Partit Nazzjonalista se jkompli jaħdem favur it-tfal għaliex dejjem hemmhekk it-tfal għandhom kontribuzzji biex jagħtu għall-pajjiż aħjar. Preżenti għallaqa kien hemm ukoll il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Periċi Kalaxxone u d-Deputati Grazzjella Galja u Grazzjella Tard Previ.